16 il-biċċa skultura, uħud riljevi u oħrajn statwi, uħud maħduma fit-terrakotta, oħrajn fil-brons, ċeramika skultura u anke ġips ippatinat. Il-maġġoranza tagħhom saru fl-aħħar sentejn, kollha minn idejn l-artist rabti Joe Sherry u jirrappreżentaw temi li għandu passjoni għalihom bħall-istorja ta' Malta jew passjonijiet li jinnota fin-nies waqt aspetti differenti tal-ħajja soċjo-kulturali tal-pajjiż. Il-passjonijiet jistgħu jipprovdu għan jew direzzjoni lejn xewqa ta' bidla. Il-kritiku tal-arti Joe Camilleri qal li din il-wirja tal-arti viżiva tisfida l-ħsieb u tqanqal analiżi fonda għaliex l-estetika tagħha tistieden lill-pubbliku jarbel taħt id-dera tal-wiċċ. Wirja li tisfida l-ħsieb, wirja li ġalna nirriflettu, naħsbu għax fija hija tiressaq ċerti motivi li iqanqlu għarfien kemm tal-imoddi storiku tagħna, kemm ta' ċerti sitwazzjonijiet kurrenti li kollha għandhom iċaqalquna biex mhux biss napprezzaw l-estetika eċċellenti ta' din il-wirja, imma fl-istess ħin li din il-wirja sservi ħalli fina wkoll tobrom dan il-kumment u nkunu kapaċi nirriflettu fuq il-filosofija, fuq l-analisi soċjali li qiegħed jippreżenta dan l-artist. Jekk nieħdu ftit eżempji, fil-kompożizzjoni Rituals l-iskultur joħroġ dak li jinnota fl-attitudni u l-imġiba fi grupp ta' 3 kieriċi. F'oħra il-ġaħni ġorri l-bib jirrappreżenta l-figura idjotika tal-bniedem li jobdi bajnejh magħluqa mingħajr lanqas biss jaħseb. Il-kompożizzjoni Load and Life turi nies iġorru bagalji f'rappreżentazzjoni li turi li kulħadd għandu t-toqol tiegħu xerfa. Permezz ta' żewġ xogħlijiet, Joe Sherry jipproponi lill-pubbliku riflessjoni jekk ċerti kapitli fl-istorja ta' Malta għandhom xinkitbu mill-ġdid. Il-wirja li ġiet inawgurata mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri qed issir fil-Banka Ġuratali u tibqa' miftuħa sas-27 ta' April.